L-eżempju jkaxkar. Huwa propju dan il-messaġġ li ħareġ minn attività organizzata mill-ħaddiema impjegati mad-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa ġewwa l-Family Park f'Taqali fejn ħadu sehem f'attivitajiet li jippromovu l-eżerċizzju fiżiku. Brutina ta' eżerċizzju bażiku, il-fizjoterapista Bernadette Bezzina gwidat lil grupp divers f'sekwenzi movimentati. Tagħmel ftit u diġà biżżejjed, anke li tmur timxi ta' 5 minuti tibda bil-mod. Id-Direttorat nieda kampanja fuq il-website hdpd.gov.mt bi gwidi sempliċi u istruzzjonijiet li jiffaċilitaw l-eżerċizzju fil-ħajja ta' kuljum u fuljet b'istruzzjonijiet u idea tal-eżerċizzji bażiċi li jistgħu jsiru kullimkien. Paula Vassallo qalet li anke għal dawk li jqisu l-eżerċizzju fiżiku bħala impossibbli. Hemm xi ħaġa li kulħadd, irrispettivament mill-qagħda fiżiku tiegħu jew tagħha, jistgħu jagħmlu. Inkludejna fihom open gyms, public parks, fej wieħed mhux jara ta' sfida li tjaqbad il-karozza biex jagħmel naqra attività fiżika, jista' jagħmilha jew fil-kumdità ta' daru bil-videos li għamilna. L-ispeċjalista ta' saħħa pubblika Michelle De Guara qalet li l-eżerċizzju fiżiku ma jrendix benefiċċji fiżiċi biss, iżda huwa kruċjali biex jitejjeb is-saħħa mentali. Bil-ħajja biżla kif inhi bit-tfal, ix-xogħol, inqattaw ħafna ħin bil-qiegħda li anke mentalment jaffettwak li tibda tħossok daqsxejn ħażin. Waqt li tħaddet mal-ħaddiem mal-Ministru tas-Saħħa ġew Etienne Bela kwota minn rapport tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa WHO fejn ċifri indikaw li Malta għandha l-agħar rata ta' obeżità fl-irġiel fost 52 pajjiż li jiffurmaw parti mir-reġjun tal-Ewropa. Skont il-WHO 75% tal-irġiel f'Malta għandhom problema ta' piżżejjed, fil-waqt 60% tan-nisa Maltin huma obeżi jew għandhom piżżejjed. L-istess rapport jindika li anke l-obeżità fit-tfal hija inkwetanti. 45% ta' tfal ta' 11-il sena għandhom problema ta' piżżejjed. Bis-subien ikunu l-agħar grupp f'din il-faxxa. Qal li huwa f'dan il-kuntest li l-eżerċizzju fiżiku huwa kruċjali biex inaqqas minn riperkussjonijiet serji li l-obeżità u l-piżżejjed qegħdin iħallu fuq saħħa il-bniedem u fuq il-finanzi tal-pajjiż.